Il-proċess li bih sit il-kera ser kun qed jirċievi l-kumpens li ħaqqu għadu mhux ċar biżżejjed u hemm bżonn ta' proċess aktar trasparenti u konvenjenti. Hekk sostniet l-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin wara l-wedit li għamel il-Gvern rigward l-anomaliji tal-kirjiet ta' qabel l-1995. Filwaqt li l-MDA laqgħet l-ewwel inizjattiva tal-Gvern u saħqet li mhux daqstant faċli li wieħed jibbilanċja bejn it-talbiet tas-sidien u ħtiġijiet tal-inkwilini hija nnotat li hemm diversi anomaliji li jeħtieġu jiġu indirizzati mill-aktar fis. L-Assoċjazzjoni insistiet li l-proċess ta' valutazzjoni tal-proprjetà għadu ma ġiex stabbilit kif ser ikun qed jiġi amministrat filwaqt li appellat sabiex dan il-proċess isir minn professjonisti fil-qasam kif ukoll li hemm bżonn li l-valur ikun riflessjoni tal-prezz tas-suq lokali attwali. Filwaqt li l-MDA spjegat li l-means test jiġifieri l-istħarriġ dwar il-qagħda finanzjarja tal-inkwilini sabiex jiġi determinat l-eliġibilità tagħhom għall-assistenza mill-Istat għandu jsir bir-reqqa bil-għan illi ma jkunx hemm abbuż.